B'investiment ta' 100,000 euro mill-fondi tal-Aġenzija Komunità Malta u b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Malti għall-Arti sar restawr estensiv fuq il-Knisja Arċipretali ta' Marija Annunzjata f'Ħaltarxien. Kienet ilha tinħass il-ħtieġa li l-faċċata mhux biss tidher aħjar b'mod estetiku iżda jiġi protett il-wirt storiku u kulturali fil-qalba ta' dan ir-raħal antik. Il-faċċata ġiet inawgurata fil-preżenza tal-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali u Imbonnici, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri, is-Sindku ta' Ħaltarxien Joseph Abelagalia u l-Kap Eżekuttiv ta' Komunità Malta Joseph Mizzi. Ix-xogħol li sar involva t-tindif tal-ġebla, t-tibdil tal-ġebla nnifisha kull fejn kien hemm il-bżonn, l-irranġal ta' elementi tal-plastik fil-faċċata kif ukoll it-tneħħija ta' żeba ta' żejt mill-bibien sabiex bekk reġgħet ħarġet iżbuħija oriġinali. Il-Ministru Imbonnici tkellem aktar fid-dettall dwar ir-restaw li qed isir tal-knejjes. Dan jirrappreżenta sforz biex il-wirt storiku u kulturali ta' pajjiżna ikun preservat. Aħna għaddejjin bi proġett li nirrestawraw diversi postijiet f'pajjiżna, ġieli bil-fondi li għandna aħna fih dal-Ministeru u ġieli anke partnership bħal mhu f'dal każ ma' entitajiet oħrajn. Nirringrazzja l-Komunità Malta illi bis-saħħa ta' sħubija li għamlet magħna stajna nirrestawraw dan il-wirt storiku u anke wirt storiku ieħor li se nkunu qed inaħabbru fil-jiem li ġejjin. Il-Ministru Byron Camilleri fisser kif proġetti bħal dawn huma ta' fejda kbira x'minnhom igawdu mhux biss il-komunitajiet tagħna iżda fuq kollox ikomplu jieħdu ħsieb dak li isawwarna bħala poplu illi aħna. Proprju f'Ħaltarxien rajna li ninvestu fir-restawr tal-faċċata tal-Knisja tal-Parroċċa ta' Ħaltarxien illi issa anke meta tiġi f'dawn l-inħawi mhux biss qed tara nħawi ferm isbaħ, però wkoll rajna li dak li huwa tagħna l-patrimonju tagħna naraw li nirrestawrawh.